Ta' kull sena jsiru 1100 rapport ta' moħqrija fuq annimali lid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, iżda 70% minnhom ikunu kwistjonijiet ta' pika bejn ġirien jew qraba u l-uffiċjali tad-Dipartiment jissejħu għal xejn. Dan żvelah Dennis Xiberras, koordinatur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, waqt il-programm One News Breakfast, qal li huma bosta drabi fejn isibu sitwazzjoni differenti minn dak ir-rapportat. Mod tal-kelma li l-kelb qiegħed f'kundizzjoni tajba, ilma jkollu frisk miegħu, ikel ġifieri tħares anke lejn il-kelb u tara l-istruttura tiegħu, tara huwiex underweight jew overweight. Anke niċċekkjaw jekk għandux il-microchip għax hija dik hija bil-liġi li inti għandek ikollok il-microchip dik hija l-liċenzja tal-kelb biex anke jekk jintelef jew jaħrablek bniedem jista' jgħid lilna jew imur għand l-eqreb veterinarju u jittekkja l-microchip dik titla' 15 digit number u minn hemmhekk mis-sistema tagħna insibu min huwa s-sit. Iżda mbagħad hemm każi ta' moħqrija reali, każi li dwarhom tkellem il-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Emanuel Buħaġar li wkoll ħasem fl-istess programm. Partikolari li dana kien hemm ilment fejn il-każ issa spiċċa quddiem il-qorti għaliex jiena rrid naħdem hand in hand ma' dak il-persuna li għandu dak l-ilment jiġi investigat, ovvjament jiena ninvestiga sakemm nista', imbagħad f'każ pereżempju bħal dan hemm il-Kunsill tal-Veterinarji li jkompli jinvestiga. Dennis Xiberras fisser kif il-moħqrija tista' tkun ukoll negliġenza jew riżultat nuqqas ta' tagħlim fit-trobbija, iżda fis-soċjetà tal-lum mhux aċċettabbli u għalhekk hemm pieni li huma bsin. Għata talatlek li l-ewwel darba li tinsabak ħati mill-qorti tibdielek minn 1,000 euro titlalek sa 50,000 euro u tista' ttik anke 3 snin ħabs. It-tieni darba li ssir ħati tibda minn 5,000 mhux minn 1,000 u titlalek sa 80,000 u anke għandek 3 snin ħabs. Intant kull min jara xi każijiet ta' moħqrija għandu dmir iċempel fuq il-free phone 1717 u fl-iqsar żmien possibbli issir l-ispezzjoni.